Kien żball meta twaħlet speed kamera fit-triq partikolari fin-Naxxar. Din kienet l-iskuża li s-sindku tal-lokalità Enmeri Muscat Fenekadami ingħatat minn Transport Malta wara l-kontroversja li nqalat dwar speed kamera fit-triq San Pawl. Manet News is-sindku spjegat li minkejja li Transport Malta dejjem tiftaħar li titkellem mal-kunsilli lokali dwar affarijiet li jolqtuhom direttament u ċar li dan hu wieħed minn dawk fejn id-diskussjoni ma saritx. Il-Transport Malta ħafna ġabi jiftaħru bil-konsultazzjoni, però ġet kemm id-darba li konsultazzjoni ma ssirx. Nagħti eżempju ċar bħal dik il-kamera li kienet ħassir triq San Pawl fej twaħlu n-nies bdew jgħiduli jekk għamilniex aħna u aħna ma nafu b'xejn. Ovvjament aħna ħriġna stqarrija bħala kunsill li ma konniex nafu biha u tneħħew u qalu li biżball. Enmeri Muscat Fenekadami qalet li bħala sindku ma tistax tifhem kif awtorità bħal Transport Malta tistenna li n-nies igergru qabel ma tieħu azzjoni. Dan meta speed kamera f'dak il-post partikolari wassal għal ħafna tgergir u kien għalhekk li ħarġu bl-iskuża li dan kien żball. Fil-fatt it-twaħil ta' speed kamera fit-triq San Pawl ripost li jintuża għal diversi avvenimenti u riċevimenti għajjem kontroversja fuq il-medja soċjali sakemm Transport Malta kellha tneħħiha.